F'konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu ġie ffirmat ftehim bejn il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u l-Istitut fl-Università ta' Malta tal-Istati Żgħar. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ir-Rettur tal-Università ta' Malta l-Professur Alfred Vella li qal kif ftehim bħal dan se jkompli jsaħħaħ dan l-istitut li kull ma jmur qed jinħass il-bżonn tiegħu. Permezz ta' dan il-ftehim l-istudenti f'dan l-istitut se jkunu qed jibbenefikaw ukoll permezz ta' boros ta' studju fost l-oħrajn. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evarist Bartola spjega wkoll l-importanza ta' tagħlim fuq l-istati żgħar bħal pajjiżna. Istitut importanti ħafna għax-xogħol li jagħmel ta' riċerka li aħna bħala pajjiż stat żgħir huwa importanti li nkunu preparati sew għax fid-dinja tal-lum rridu nkomplu nħarsu l-interessi nazzjonali tagħna u waqt li naħdmu ma' pajjiżi oħra l-interessi nazzjonali tagħna bħala stati żgħar irridu nħarsuhom u ma nħallux lill pajjiżi l-kbar jiddettawlna dak li għandna x'nagħmlu. Il-Ministru Bartolo żied jgħid li dan l-istitut li ilu mwaqqaf għal 30 sena jista' jgħin ukoll f'diversi oqsma f'pajjiżna fosthom dawk ekonomiċi. X-xogħol li jagħmel l-istitut f'oqsma differenti tal-ekonomija, tal-ambjent, tal-politika jgħinna biex nieħdu l-pożizzjonijiet li għandna bżonn għaliex aħna r-relazzjonijiet tagħna ma' pajjiżi oħra rridu nużawhom għal ġid tal-poplu tagħna u għal ġid ta' pajjiżna.